Rapport internazzjonali ta' Civicus Monitor juri kif Malta niżlet l-isfel fil-klassifika annwali magħrufa bħala Civic and Political Freedoms Global Index. Civicus Monitor hi NGO internazzjonali li taħdem biex tipproteġi u ssaħħaħ l-azzjonijiet taċ-ċittadini u s-soċjetà ċivili madwar id-dinja. U skont dan ir-rapport, Malta niżlet f'din il-klassifika minħabba l-mod kif qed jiġu trattat il-ġurnalisti u l-attivisti f'pajjiżna wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ir-rapport ta' Civicus li ħares lejn il-libertajiet bażiċi tad-demokrazija f'196 pajjiż minn madwar id-dinja, inkluż f'Malta, juri kif din il-lista l-istatus ta' pajjiżna niżel minn open għal narrowed. Ir-rapport ikompli jgħid kif l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 ħolq ambjent ostili f'pajjiżna fil-konfront tal-ġurnalisti, speċjalment dawk li jirrapportaw u jikxfu każijiet ta' korruzzjoni. Jagħti ħarsa wkoll lejn kif il-Gvern Malti kontinwament jipprova jintimida lill-ġurnalisti. Għal snin twal Malta gawdiet post fl-aħjar kategorija f'dan l-indiċi annwali, kategorija li sas-sena li għaddiet kienet okkupata minn 14 pajjiż inkluż Malta. F'dan l-aħħar rapport isem Malta kien l-uniku pajjiż Ewropew flimkien ma' Serbja li tniżżel f'kategorija inferjuri.